Huma b'kollox 19 dawk li llum fil-50 anniversarju ta' Malta Repubblika nataw l-unuri nazzjonali b'Dr. Joseph Francis Grima u Dr. Joseph Zarpadami jieħdu l-ogħla unur fil-grad ta' uffiċjal tal-Ordni tal-Mertu. Dr. Grima huwa storiku li ppubblika artikli f'ġurnali prominenti li inkludu il-Melita Storika, Proceedings of History Week, Sacra Militia, The Journal of Baroque Studies u il-Journal of the Monastic Military Order. Dr. Zarpadami minnaħa l-oħra ta' kontribut fil-qasam tal-anestesija matul karriera ta' aktar minn 40 sena. Għal 13 sena huwa serva bħala l-kap tad-Dipartiment tal-Anestesija u l-Kura Intensiva fl-Isptar San Luqa u l-Isptar Mater Dei. 7 persuni oħra rċevew premju fil-grad ta' membru tal-Ordni tal-Mertu li huma Simon Attard, kap eżekuttiv tal-Awtorità għall protezzjoni tal-Embrjun u figura prominenti fir-riproduzzjoni assistita u fil-counseling ta' l-infertilità. Narsi Kalamatta, alliem, attur u l-moħħ wara l-ġbid tal-films permezz ta' kamera waħda Fuenzu Rosi, il-poeta Daniel Massa, il-kirurgu Clarence Paċ u l-professur Paul Paċ li huwa figura prominenti fl-edukazzjoni għall-iżvilupp sostenibli u koll irċevew dan l-unur. Magħhom ingħaqdu l-professur Charles Sherry, fundatur tas-Soċjetà Maltija għad-Dimensja u l-kwandant Alan K. Harker li grazzi għalih l-Iskwadra Marittima tal-Forzi Armati ta' Malta ġiet immodernizzata. Din iċ-ċerimonja kienet immarkata partikolarment bloti tal-midalji għal qadi tar-Repubblika li l-tlieta min-nies li ħallew marka fuq il-pajjiż fil-qadi ta' dmirijiet tagħhom fil-ħajja pubblika tagħhom jew inkella fl-isforzi tagħhom fil-qasam soċjali u li ħallewna din is-sena. Medalja lill-eks deputat nazzjonalista Karl Guder li miet nhar l-10 ta' Settembru li għadda fl-età ta' 45 sena, l-unur ta' Guder inġabar mill-ġenituri tiegħu. Medalja lill-eks kap tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Lorenzo Vella li miet nhar 18 ta' Awwissu li għadda fl-età ta' 42 sena, il-medalja nġabret minn martu flimkien ma' wliedu. U medalja lil Jake Vella, aspirazzjoni fil-kampanja tiegħu favur l-annimali minkejja li kien qed jissielet ma' mardarari. Jake miet fit-30 ta' Awwissu li għadda fl-età ta' 15-il sena. Fisem Jake ġabru l-medalja l-ġenituri tiegħu Josie u Maruska. Ingħata unur għal-qadi tar-Repubblika wkoll Reno Buġejja li beda l-karriera tiegħu max-Xandir Nazzjonali fl-1976 u kompla jservi f'diversi karigi fosthom dik ta' kap fil-Kamra tal-Ħabarijiet ta' Television Malta. Irċevew ukoll 3 patrijiet li jinsabu fir-Renju Unit u maffera tal-Provinċja Maltija tal-Franġiskani. Magħhom l-Arċisqof Emeritu George Anthony Frendo li fl-2016 inħatar Arċisqof fl-Arċidjoċesi ta' Tirane Dures fl-Albanija. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min ħaddem Joseph Farrugia, l-artista Doris Mikallef u l-professur Jane Somerville. Ingħatat ukoll dan l-unur l-Akkademja tal-Istudji Diplomatiċi tal-Mediterran li kisbet fama fir-reġjun tal-Mediterran għal dak li huwa tagħlim fid-diplomazija, l-istudji internazzjonali u r-riżoluzzjoni tal-konflitti.